L-office ġibni ħmandra bis-saħħa ta' Maria Rosa. Smajna li waslu l-karti, ta' nikxfu il-kart, il-show ġdid tagħna li ħajkun jixxandar esklużivament fuq social media. Every Sunday, ejdin nima data. Fil-Mother's Day ħanibdew. Fejnom il-karti? I thank you Sunta ta' testimony. Thank you Sunta tal-li dejjem kont support kbira lina u dejjem tibqa' temmen fil-proġetti tagħna. Grazzi ħafna. Customize Nation, guys, printing fidejhom. Ej, ħafna f'Karla sa' training. Għaxina ġibta l-kit. Kif ħataħdem il-logħba ħajkonna l-karti u bil-karti ħajkansiru nafu ħafna affarijiet fuq il-guest tagħna. Aqbad waħda random il-yellow cards. Waħda random? U ħan nirrispondu għajja, random. Tista' tkun ħbieb mal-ex. U għajja titalet! I don't believe it! Aqbad titalet. La, kiku pjana Aqbad titalet. Ejdi naqbada waħraqni. Aħraq issa. Carlos, banni pule. Għadek u dik tela. Le, ma tistax tkun mal-ex. Jien il-Carlos nobodu il-Carlos. Malajr, aktar timxi ħajtek, qed ngħidlek jien. We hate each other. We hate each other deeply. Our training. Kiku kont invisibly għal ġurnata. X'tagħmel? Għatta ġurnata ma' Carlos ħana kif jirnexxielu jinsa l-kit ta' training. Bye! Għaxa ħadd ma nesix il-kit, tu Carlos, ġaba l-kit.